Fil-waqt li għal-Roberta Bela hemm l-aħmar u l-blu għal-Partit Nazzjonalista hemm biss Malta u s-saħħa tal-Maltin u l-Awċin. Għax fil-waqt li għandna Prim Ministru li qed jażel il-firda minflok ma naħdmu flimkien quddiem l-isfida tal-coronavirus daqskemm l-isfida tal-immigrazzjoni, il-Partit Nazzjonalista ma jippermetti qatt li jintilfu il-ħajjiet. Madankollu mhux lest jiftaħ il-bibien bla doċċ għal barranin kif għamel il-Gvern Laburista fl-aħħar snin bl-iskuża tal-ekonomija. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fl-intervista tal-ħadd li xandret fuq Net Television u Net FM immexxija mill-ġurnalist Dione Borċ. Le qatt ma nippermetti tarbija waħda mara waħda raġel wieħed, persuna waħda illi tmut, illi tereq. Imma mbagħad ma niftaħx il-bibien tiegħi kif għamel dal-gvern sena wara sena. Ċirkostanzi delikati bħal dawk li qed naffaċċjaw bħalissa, il-Prim Ministru qed jażel b'mod deliberat li jkompli jitfal fuel fuq in-nar li jġib miegħu razziżmu. Minnaħa l-oħra, il-Partit Nazzjonalista jsellem lil membri fil-korp tal-Pulizija u l-Armata għall-impenn kontinwu tagħhom fil-waqt li jikkritika l-mod kif qed jinħarġulhom l-ordnijiet mis-superjuri tagħhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Partit Laburista qed jilgħab biss il-logħba politika, fost l-oħrajn anke billi ma qalx il-verità meta qal li l-Oppożizzjoni qed tattakka lil membri tal-Armata. Allora x'jagħmel? Jażel illi jipprova jpoġġi l-kliem qiegħed juża partijiet mill-medja li huma fil-kontroll tiegħu għax-Trom billi jagħti l-impressjoni li aħna qed nattakkaw lis-soldati. Adrian Delija tenna l-kritika d-deċiżjoni tal-Gvern li jagħti 260 miljun euro lil barranin flimkien ma' 3 sptarijiet pubbliċi. Dan meta f'din is-sitwazzjoni medika u li kieku l-Gvern aġixxa mod ieħor kien ikollna biżżejjed sodod mingħajr il-ħtieġa ta' prefabricated hospitals meta Roberta Bela nnifsu kien il-konsulent tal-eks Prim Ministru Muscat fil-kabinett. Iżda fuq kollox, il-Partit Nazzjonalista qed itenni l-impenn tiegħu li jibqa' oppożizzjoni kostruttiva minflok li tikkritika biss. U dan qed isir anke billi jkompli bil-laqat li ilu jagħmel mal-laqdiet kollha li b'xi mod qed jintlaqtu mill-isfidi li ġab miegħu il-coronavirus. Din hija li taħbiberija li l-oppożizzjoni trid tkun mhux biss kritika kostruttiva imma propożittiva. U qed ngħidu kif u qed nagħmlu l-costings magħhom u lesti li nofrulhom imma l-Gvern ma jridx. Għax arroganti. Adrian Delija qal li mhux aċċettabbli lanqas li l-Prim Ministru jattakka lis-soċjetà ċivili għax tikkritikah li kompla li fisem il-pajjiż kollu għandha dritt tikkritika lil politiċi bħalma fil-passat ikkritikat lilu wkoll.